It-tlet kandidati li qed jikkontestaw għall-kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament tal-Partit Laburista iddiskutaw il-ħsibijiet tagħhom fi programm speċjali fuq One. Il-Ministri Helena Dalli, Chris Fearn u Edward Cicluna wieġbu għad-domandi tal-ġurnalisti minn kmamar tal-aħbarijiet differenti li trattaw temi kurrenti u l-kariga li qed jikkontestaw għaliha. Fl-introduzzjoni tagħha l-Ministru Helena Dalli tkellmet dwar il-partit li tant ilha membru fih u deskrivet iż-żmien li qed ngħixu fih bħala wieħed sabiħ li jsegwi kampanja elettorali mmexxija b'serenità. Ħdimna bħala gvern tul dawn l-4 snin ma' Joseph Muscat illi kien wieħed staġun politiku ġdid u vera kellna staġunijiet ngħid politiċi ġodda fejn biddilna wiċċ dan il-pajjiż. Il-Ministru Chris Fearn tkellem dwar il-kisbiet ta' Gvern Laburista taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat. Irridu nkomplu noħolqu x-xogħol, irridu nkomplu niżguraw illi s-saħħa l-edukazzjoni tibqa' tal-ewwel kwalità u tibqa' minn ħlas. Irridu fuq kollox nagħmlu minn Malta ġojjel ta' nies li sejrin tajjeb, ġojjel ta' nies li sejrin għall-aħjar. Fil-waqt li l-Ministru Edward Cicluna tkellem dwar l-għażla li għandhom qudiemhom id-delegati Laburisti din il-ġimgħa biex il-Partit Laburista jibqa' partit rebbieħ. L-40,000 maġġoranza li kiseb il-Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni kisibhom għaliex il-partit ikkonvinċa lill-poplu Malti u Awċi illi ma m'għandux ibiddel, ma jagħmilx sens li jbiddel team players li qed jiskurjaw half time. Waqt il-programm kienu diskussi numru ta' temi relatati ma' din il-kariga importanti. Il-tlet ministri qablu dwar bosta suġġetti, fosthom il-bżonn ta' riformi fil-Parlament, speċjalment fejn tidħol il-parteċipazzjoni tan-nisa. Jiena ngħid li aħna privileġġjati illi qegħdin f'dan il-partit illi għandu dan it-talent kollu u nuru s-saħħa tagħna aħna wara li din l-elezzjoni illi jitla nkunu aqoċċa kollha kemm aħna wara min jirbaħ. Tkellmu wkoll dwar l-importanza li l-partit jibqa' jkun miftuħ għal kulħadd u dwar l-għaqda li tirrenja fih dan l-istess partit. Dan kontrarju għal Partit Nazzjonalista li għadu fi kriżi ta' min se jmexxih. Irridu nibqgħu naħdmu mal-partit bħala partit fil-gvern. Il-viżjoni tagħna tittiġi mill-partit, tittiġi mid-delegati, tittiġi mill-ferat u mis-sezzjonijiet tal-partit għax jiena nemmen li jekk nagħmlu jekk naħdmu flimkien dan huwa l-aqwa żmien mhux biss għall-pajjiż, dan huwa l-aqwa żmien ukoll għall-partit u l-aqwa żmien ħajkompli ġej u jkompli ġej. Passat u sfond diġà sabiħ għall-Partit Laburista, it-tlet kandidati sostnew li l-istess partit għandu futur sansitra iktar eċitanti qudiemu li qed jirrifletti s-soċjetà Maltija kollha. Dan fl-istess waqt li elenkaw numru ta' kwalitajiet li delegati għandhom ifittxu f'dawk li qed jaspiraw li jkunu f'din il-kariga. L-esperjenza tkun relevanti għal dak ix-xogħol fil-għalqa politika, soċjali, ekonomika u finanzjarja li jkun hemm il-kredibilità u fl-istess ħin irid ikun hemm ukoll il-lealtà. Lealtà assoluta illi il-delegati raw diġà fil-prattika issir. Id-delegati tal-Partit Laburista se jkunu qed jażlu d-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament tal-istess partit f'konferenza li se tibda l-ħamis. Il-votazzjoni tkompli l-ġimgħa u jekk ħadd ma jikseb il-50% wieħed tal-voti isir it-tieni round l-għada s-sibt.